Jekk persuna tinstab ħatja ta' moħqrija fuq annimali tista' teħel multa li tvarja bejn €1,000 u €55,000. Tkun qed tissogra wkoll sentenza ta' ħabs li tista' titla' sa 3 snin. Dan skont proposti tal-Gvern li kienu mħabbra mis-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes nhar il-Ħadd filgħodu. Skont l-istess proposti jekk persuna tinstab ħatja t-tieni darba ikun hemm multa li tvarja bejn €5,000 u €80,000. Hawn ukoll wieħed jista' jeħel sa 3 snin ħabs. Il-White Paper bil-proposti tipproponi wkoll il-projbizzjoni ta' kull speċi ta' annimali fiċ-ċirkli. Dan kemm jekk iċ-ċirku jkun qed jivvjaġġa u kemm jekk hu stabbilit f'pajjiżna. Miżura oħra hija l-ħatra ta' kummissarju għat-trattament xieraq tal-annimali u t-tisħiħ tal-Kunsill li jeżisti għal dan il-għan. Fost oħrajn dan għandu jsir billi fuq il-Kunsill ikun hemm membru li jirrappreżenta lil gruppi li jaħdmu f'dan il-qasam. Il-proposti jaħsbu wkoll biex ikun hemm dritt ta' aċċess u tfittxija aktar b'saħħtu għall-uffiċjali tal-ħarsien tal-annimali. Meta kien qiegħed iħabbar dawn il-proposti s-Segretarju Parlamentari Galdes qal li permezz tagħhom il-Gvern qiegħed iwettaq proposta oħra mill-manifest elettorali, dik dwar id-drittijiet tal-annimali. Galdes spjega wkoll li dwar dan issa se jkun hemm ukoll proċess ta' konsultazzjoni.